Ir-reazzjoni tagħna hija waħda ovvjament ta' ferħ u napprezzaw kemm il-poplu Malti u Awċi huwa vera ġeneruż għax titqis li f'temp ta' xahar saru żewġ collections waħda għall-RLS u l-oħra għall-Puttinu nġabru iktar minn 2 miljuni. Aħna min-naħa tagħna nirringrazzjaw lil kull min tasemu b'xi mod biex din il-maratona tal-ġimgħa l-kbira tal-bieraħ tkun suċċess. Il-ġenerożità tal-poplu Malti b'mod speċjali tqawwilna qalbna sabiex flimkien immorru għal dan il-proġett ġdid viċin iċ-ċentru ta' Londra. Bħalissa ittriplaw in-numru ta' pazjenti li qegħdin imorru fiċ-ċentru ta' Londra u ma nixtiequx nibqgħu nikru aħna appartamenti u għalhekk ħanagħmlu mezz li dan il-pass li se nagħmlu jkun bil-għaqal sabiex itaffi d-batija ta' daw il-pazjenti li jmorru fiċ-ċentru ta' Londra għaliex inħossuna responsabbli bid-donazzjonijiet lill poplu Malti għafdalna. Nixtiequ nirringrazzjaw lil kulħadd minn qalbna.